Niġerjan ta' 24 sena tieħed l-isptar Mater Dei bi ġrieħi gravi wara argument imdemmi fil-qawra. Il-każ seħħ il-ħadd filgħaxija l-ħabta tas-6:15 fi triq Annetto Karwana quddiem il-Knisja tal-Qawra. Min informazzjoni li One News kiseb minn fuq il-post jidher li nqala argument bejn żewġ irġiel, il-vittma u Niġerjan ieħor ta' 25 sena li fih intużat arma li taqta' u bil-ponta aktarx fl-ixkun tal-ħġieġ. Kemm l-allegat vittma kif ukoll l-allegat aggressur li ġie arrestat iddaħlu l-isptar minħabba ġrieħi li sofrew. Fuq il-post iddominat xena b'ħafna demm ma' karozza parkjata li jirriżulta qiegħda mara li tgħix fit-triq fejn seħħ il-każ. Tard il-ħadd filgħaxija fuq il-post kien hemm preżenti membri mit-taqsima tal-forensika tal-Pulizija biex jevalwaw kwalunkwe evidenza minn fuq ix-xena tar-rejat li tista' tgħin biex jiġi stabbilit ġar eżatt bħala marki ta' swaba u DNA. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.